L-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Defne Caruana Galizja ddeġenerat f'tajjir minn Jason Azzopardu ta' Risko Modini Kakija, iż-żewġ deputati nazzjonalisti, waqt ix-xhieda tal-kap tal-komunikazzjoni tal-gvern Matthew Carbone. F'waqt it-tul ix-xhieda tiegħu Carbone ġie majjar mazzun u ibblaħ minn Azzopardi fil-waqt li stidan lill-qorti biex lil Carbone jitfgħu isfel. Dan fil-waqt li ta' Risko Modini Kakija talbet li Carbone jkun arrestat sabiex ikun mitkellem mill-Pulizija. Huma kienu mwissija mill-bord tal-inkjesta sabiex jimmoderaw il-lingwaġġ tagħhom. Dan il-kjess inqala meta Carbone kien qed ikun mistoqsi dwar laqgħa tal-kabinet li saret fit-28 ta' Novembru li għadda, meta xi ġurnalisti allegaw li baqgħu jinżammu f'kamra f'Kastilja wara konferenza tal-aħbarijiet. Carbone qal li bil-preżenza tal-ġurnalisti barra Kastilja, l-eks Prim Ministru talab li ssir konferenza tal-aħbarijiet. Spiega li huwa niżel sabiex idaħħal il-ġurnalisti, iżda magħhom daħlu wkoll xi dimostranti li bdew jgħajru lilu lill-Prim Ministru Zibel. Huwa spiega li kien hemm assalt fuq il-bib ta' Kastilja u li tħalla xi ħin sabiex is-sitwazzjoni tikkalma. Sostna li waqt wara l-konferenza stampa skatta mekkaniżmu normalissimu ta' maniġer tal-medja li kienet ilha tintuża l 7 snin, fejn l-ewwel joħroġ il-Prim Ministru mis-sala tal-ambaxxaturi u wara joħorġu l-ġurnalisti. Xed li fl-ebda ħin il-ġurnalisti ma nżammu kontra r-rieda tagħhom u saħaq li l-istess proċedura ntużat tleġimat qabel fil-budget. Carbone qal li huwa qed jagħti dawn id-dettalji mingħajr ma jippreġudika investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan il-każ. Hawnhekk qamu Azzopardu u Commodini Kakija li bdew jinsultawh. Mistoqsi minn Commodini Kakija dwar ritratt tiegħu jattendi protesta ta' Occupy Justice fl-2017, ix-xhud qal li dan huwa mala famanti. Spiega li dakinhar ħareġ minn Kastilja f'xi 8 ta' billejl u l-karozza tiegħu kienet ipparkjata ħdejn il-Bank Ċentrali u għalhekk kellu jaqsam il-pjazza. Qal li għall-protesta kien hemm sejħa l-medja u nfatt iltaqa' ma' xi ġurnalisti. Ħdejhom huwa ħa ritratt ta' xi ħaġa pubblika, iżda qal li għax għamel hekk huwa ġie majjar u mżebblaħ fuq il-blok ta' Manuel Delija. Fis-seduta ta' tnejxet ukoll l-eks editur tal-Orizzonti Josef Caruana fejn għal darb'oħra Jason Azzopardu intilef fdadija ta' għajjat quddiem 3 imħallfin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.